Il-kap tal-Partit Nazzjonalista għadu ma jafx jekk l-Europarlamentari Nazzjonalisti hux se jivvutaw favur jew kontra n-nomina ta' Helena Dalli bħala Kummissarju Ewropew. Dan fl-istess jum li fih Helena Dalli poġġiet għall-eżami dwar in-nomina tagħha quddiem il-Parlament Ewropew. Meta mistoqsi minn One News waqt żjara li għamel l-Università, Dalli ma kienx jaf iwieġeb b'ċertezza dwar jekk l-Europarlamentari tiegħu kienux se jappoġġjaw in-nomina ta' Helena Dalli. Qalbis li jaħseb li l-Europarlamentari tiegħu se jivvotaw favur pajjiżna u għalhekk favur in-nomina ta' Helena Dalli. Jiena naħseb li ħajvotaw favur pajjiżna u allura naħseb li ħajvotaw biex jissapportjaw Helena Dalli. Dalija qal dan wara li fl-aħħar jiem każa sfida lil Dalija meta beda jikkummenta b'mod li jipprova jitfa' dubju dwar in-nomina ta' Helena Dalli għal Kummissarju Ewropew għall-Ugwaljanza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.